Il-ġlied kontinu fi ħdan il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar immexxi minn maġġoranza nazzjonalista wassal biex l-infrastruttura ta' din il-lokalità spiċċat fl-agħar sitwazzjoni li qatt kienet. F'lokal fejn il-ħtiġijiet dejjem qed jikbru, ir-residenti għandhom ix-xorti ħażina li tmexxija tal-Kunsill Lokali kienet iktar medija tiġġieled bejnietha milli tippjana u tfassal proġetti infrastrutturali ġodda u ta' tisbieħ. Diversi residenti li tkellmu mal-gazzetta kulħadd ilmentaw li dan l-aħħar lanqas il-manutenzjoni li kienet issir minn żmien għal żmien m'għadha ssir. Uħud urew it-tħassib tagħhom li l-problema tinsab mifruxa mal-lokalità kollha u mhux f'żona waħda biss. Għalhekk skont huma dan qed ikun ta' mistħija t-turisti li għaddu minn dawn it-toroq. Bħal da żmien sena kienet irreżenjat minn Sindku ta' San Pawl il-Baħar grazzi għall-Galja, it-tmexxija tagħha ser tibqa' magħrufa bħala waħda ineffettiva għax ma kienx tgawdi mill-fiduċja ta' sħaba fil-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, f'Jannar tas-sena l-oħra hija kienet qed taffaċċja mozzjoni ta' sfiduċja iżda spiċċat irriżenjat qabel sabiex ma tiġix umiljata. Madankollu minkejja l wieħed seta' jara xaq ta' tama wara r-riżenja tagħha dan irriżulta wkoll bil-kontra. Dan hekk kif ftit tal-ġimgħat għam disgwid bejn is-Sindku l-ġdid Nazzjonalista Enfenek u l-Kunsilliera Bezzina. Dan id-disgwid wassal sabiex il-laqgħa tal-Kunsill Lokali tieqaf ħesrem u tiġi sospiża. Din kienet propju l-ewwel laqgħa tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar għal din is-sena ġdida li mill-ewwel bdiet fuq nota ħażina. Fil-fatt ftit tal-minuti wara li bdiet il-laqgħa, il-Kunsilliera Nazzjonalista Bezzina għajmet point of order fuq kantun li kien hemm fit-triq tagħha u għadu ma tranġax. Dan id-disgwid wassal sabiex Bezzina telqet il-barra mill-laqgħa tal-Kunsill u din tieqaf ħesrem minħabba li ma kienx hemm quorum. Ir-residenti li tkellmu mal-gazzetta kulħadd qalu li l-Kunsill ma rnexxilux jiċċaqlaq fuq kantun aħseb wara kemm ser isiru t-toroq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.